Dr. Sant, illum il-Parlament Ewropew bidda ftit l-aġenda biex illum jiddiskuti dak li ġara Malta, li qed jiltef nikarwana Galizja anke fejn tidħol l-espressjoni tal-libertà tal-istamp u anke l-protezzjoni tal-ġurnalisti. Kemm importanti li istituzzjoni bħal din jiddiskuti dak li seħħ pajjiżna? Importanti ħafna għax il-mewt ta' sinjura Defni Karwana Galizja xokjat l-opinjoni pubblika Ewropea minħabba li deret u nħasset u kienet attakk fuq il-libertà tal-espressjoni u attakk ukoll fuq ix-xogħol tal-ġurnalizmu tal-ġurnalisti. Kienna l-istqarrija li għamel il-President tal-Parlament Ewropew tajjandi illum f'nofsinhar fejn spjega l-kondoljanzi tal-Parlament Ewropew għal dak li ġara u wkoll saħaq fuq il-ħtieġa li ssir investigazzjoni qawwija kif qed isir tal-qtil tas-Sinjura Karwana Galizja. U mbagħad aktar ta' nofsinhar se jkun hemm dibattitu fil-Parlament Ewropew għasir ma' sinifikattiv fejn ikun hemm in-naħa tal-Kunsill Ewropew, in-naħa tal-Kummissjoni Ewropea u r-rappreżentanti l-mexxejja tal-gruppi politiċi li jgħidu l-pożizzjoni tagħhom u x'kun qed jixtiequ li jsir sens ta' solidarjetà mal-familja tas-Sinjura Karwana Galizja, solidarjetà mal-poplu Malti wkoll il-ħtieġa li jsir kull ma jista' jsir fuq livell Ewropew u fuq livell Malti biex dal-til jiġi miġjuba l-ġustizzja.